It-tiżjien tal-miliet jew aħjar in-nuqqas tiegħu madwar il-Mosta kollha ġab kritika minn bosta, partikolarment residenti u negozji li wkoll jittamaw li jżidu ftit il-beħ tagħhom f'dan il-perjodu. Sas-sena li għaddiet qabel inbidlet l-amministrazzjoni tal-Kunsill, it-tiżjien madwar il-lokalità kien jispikka b'mod partikolari fl-inħawi tal-pjazza li fl-aħħar xhur ukoll għaddiet minn proġett estensiv ta' riġenerazzjoni. Diversi sidien ta' ħwienet inkluż dawk fil-pjazza innotaw ma' dan l-istazzjon id-dispeċir tagħhom għan-nuqqas ta' tiżjien b'mod partikolari meta wieħed iqis li dan kien wieħed li jattira l-għajn u anke jiġbed in-nies. Iżda din is-sena għalihom donnu lanqas ġej miliet. Kru ta' One News li kien preżenti fil-Mosta fejn ġiet organizzata attività supposta l-miliet fi żmiem il-ġimgħa seta' evidentament isegwu n-nuqqas ta' spirtu li jdawwar il-lokalità, dan kompletament differenti minn kif kien il-post is-sena l-oħra. Issa s-sidien tal-ħwienes qarrew ma' dan l-istazzjon kif in-nuqqas ta' tiżjien qiegħed iwassal għal nuqqas ta' attività fid-dawl li t-tiżjien u l-attivitajiet li kienu jiġu organizzati sa sena ilu kienu jattiraw għexieren ta' familji lejn il-qalba tal-lokalità. Din l-aħbar tkompli tqajjem ta' mistoqsijiet fil-konfront ta' tmexxija nazzjonalista tal-Kunsill Lokali, primarjament għax dan għażel li ma jżejjenx tiżjien li kien dispost sa sena ilu. Sa mill-ewwel xhur tiegħu l-Kunsill Nazzjonalista hawnhekk kien diġà faċċja kritika ħarxa meta b'mod arbitrarju iddeċieda li jneħħi l-pjazza minn żona pedonali matul ċerti ħinijiet fi tmiem il-ġimgħa li kellu lan li jitgawda aħjar l-investiment kbir li sar fi proġett miljonarju.